Nilqa ka' program, flimkien ma' Wilfred Kennelly, li huwa id-direttur jew kap eżekuttiv tal-trust li hemm apposta. Però qabel ma' nibdew id-diskussjoni tagħna rigward l-inizjattiva importanti li ħabbartilhom, xtaqt awguralek fi semm il-kru kollu tal-istazzjon 1 għalfatt li inti żewġna r-resept li għadda. Ija, ringrazzjak ta' ovvjament ta' dal-awgurju. Mhux hija, hopefully. Issa jkollna ħim stejkun ħajja feliċi mal-mara. M'għandix dubju, ħa naraw ftit il-filmat li ħejjejn għalik. Jina Bjorn, kolilek, Marija l-Marta, u l-għelek il-żommok, l-ruħi kdi, lek, fir-risk tajjeb għafi, fil-Marta l-saħħa, fil-ħobbu kum rispettak, tul ħajti kolla. Search your heart, It's not worth trying for. You can tell me it's not worth dying for. You know it's true. Everything I do it for you. Għuri, Bjorn, għamilni l-ek il-video tat-tiċ. Għek bħed najt, nra ħaddej għaddejt, jufimni m-momenti emozjonanti m-ċiremoni ta' nar s-sip li zgur. Għabqa niftakar għal-tul ta' zmin. Mela, ħanitlu għad-diskussjoni tagħna. Illum il-fondazzjoni ALS li inti fondatur tiegħu, anki ċermen, ħabbartu li jattatu fondi għal-riċerka ta' dottorat permess tal-RIDT li huwa il-vejikolu tal-finanzjament jew ġbir ta' l-amministrazzjoni tal-flejjes li jinġabru briss ir-riċerka għal-ALS. L-ewwel, ħadd iżbigaw, minn xiex tlaqtu biex wasaltu għal dan il-pass? Jiġifieri qed nitkellmu dwar 90,000 euro li issa wasalna biex nagħtuhom għar-riċerka fl-Università ta' Malta. Eżatt, ifhimni, kif taf minn l-aħħar sena nofs minnu ġej diagnostikat bil-marda. Kienet ħidma bla waqfien biex kemm se jkun jibru fondi biex ngħinu fir-riċerka tal-ALS u biex intejbu l-kwalità tal-ħajja ta' dawk kollha li qed ibatu minn din l-kondizzjoni. Pratikament tista' tgħid li ma waqqafniex litteralment ġurnata wara ġurnata, attività wara oħra, u anke t-tieġ tagħna kien okkażjoni biex ir-rigali kollha li qlajna tgħinihom donazzjoni biex immorru proġetti ta' riċerka u biex nixtru apparat mediku għal min qed tibagħti minn din il-kondizzjoni. Jiġifieri matul din l-aħħar sena ġbarna l-flus, issa identifikajna vejkoli ta' fej il-flus għandhom imorru fil-waqt li konna diġà nagħtu ċertu servizzi u apparat mediku li min għandu bżonn u issa nibdew nipplementaw dan il-proġett ta' riċerka matul it-tlet snin li ġejjin. Wilfred, kif se taħdem dilna kif se jaħdem dan il-proġett ta' riċerka? Lo ħaġa jiena ninqat miegħek u nawgura lill-Bjorn u lill-Marija għat-tieġ tagħhom. Illum għan uf-sinar konna għedin għam dan il-fejm fil-waqt li forsi kopji uħrajn jumej wara t-tiġ kunu għedin fuq xi kruż jew ġil università u għamil. Għawek għedin għattaw l-ħanimu? Għawek għedin għattaw l-studios, press conference. Issa wara l-lum toħroġ koll biex nsibu student jew studenta illi kollum digri tiġa jew fil-kimika jew fil-neurologija, il-li mbagħad is-selection process
nażlu kandidat jew kandidata u dawn jibdew hopefully ġifieri għall-biru tas-sena nkunu nistgħu nibdew dan id-dottorat li allura nibdew nibnu l-capacity ngħidu l-kapaċità ta' tim ta' nies li jaħdmu diġà jeżistu nies li qegħdin jaħdmu fuq ir-riċerka fil-motor neuron disease l-ALS hija waħda minnhom. Meċxija minn Dr. Ruben Kauki li diġa qed jagħmel. Għandisi maħu daqxej, għax għadna kommenti minn għandu waqt il-konferenza tal-aħbarijiet u kien hemm Jessica Sultana li intervistatu. Għandisi maħu. L-ewwel ħaġa naqraw id-DNA tal-pazjenti, inkluż id-DNA ta' Bjorn. Ovvjament din kemm sejħa whole genome sequencing, ġifier naqraw id-DNA kompleta. Mbagħad li nagħmlu hekk ser nanalizzaw id-DNA, naraw id-difetti x'inhuma, biex eventwalment aħna nkunu nistgħu nikkrejaw dak li aħna nsejħulhom animal models biex dawn suppost ikollhom dawk id-difetti li jinsibu biex hekk nkunu nistgħu nużawhom biex nsibu kura. Bejwet u ieħor dan huwa l-ewwel pass importanti u strateġiku bl iskop li jinstab l-oriġini ta' din il-marda kif tista' titfejjaq u x'hekk. Dr. Ruben Kauki ilu żmien jaħdem propju fuq dan il-mard motor neuron disease. U kif spjega tajjeb hu wieħed mill-ewwel passi ħajkun li jieħdu DNA ta' numru ta' pazjenti. U jagħmlu dak li jgħidulu genome sequencing biex ikun jistgħu jekk hemmx dispożizzjoni ġenetika għal min ikollu jiġi affettwa b'din il-kondizzjoni. Bjorna, fiduċus fuq dan l-ewwel passu fejn jista' jwassal? Ifimni, biex tagħmel daċro dal-ħidma trid tkun bil-fors fiduċus, trid tkun temmen f'dak ix-xogħol li jkun qed isir. Issa rajna li għandna l-appoġġju l-assupport għan-nies u n-nies jixtiequ li nis li għandhom kondizjoni bħal tiegħi. Jifiqu ovvjament nismerdux li jaraw iktar nies għaddejjin minn din it-tortura ta' marda xi verament xi ħaġa diffiċli biex tgħaddi minnha. Ovvjament naf li għandna wkoll nies kapaċi biżejjed fl-Università ta' Malta għandna nies li nistgħu ninvestu fihom u għaliex le m'għandniex nemmnu li jkun riċerkatur Malti li forsi xi darba jsib tarf mal din il-marda. Mhix ħaġa millu mal-għada? Le, ovvjament dan huwa proċess li jieħu żmien, però darba għandna università in-house fej nistgħu nieħdu kampjuni ta' pazjenti Maltin lokali, nistgħu nidentifikaw genes Maltin u nistgħu ikollna iktar riċerka f'idejna li tgħinna nsibu forsi iktar soluzzjoni malajr mal din il-problema. Hemm xi tip ta' networking pereżempju ma' studjużi barranin. Ġifieri din hija waħda mill-mistoqsijiet li jagħmlu li spiss għaliex aħna anke t-timijiet tar-riċerkaturi tagħna jkunu żgħar għax aħna dejjem limitazzjonijiet ta' numri, però dawn huma nies li jaħdmu f'networks. Ġifieri dak li jsir f'Malta huwa importanti li dak li jsir f'Malta. Jiġi xerjat. Jiġi xerjat, però importanti wkoll li jkollna l-informazzjoni dwar il-ġinom Malti. Sewa, għaliex aħna wkoll għandna l-partikolarità tagħna. Sewa. Però dan kollu jsir fi-stampa ikbar. Jiġifieri dawn ir-riċerkaturi ta' Malta jkunu qegħdin jaħdmu anke f'timijiet internazzjonali, Ewropej u anke internazzjonali biex jkunu jistgħu jaqsmu anke din l-informazzjoni. Kosta ċaġa? Hija tgħid li ngħid Karli minn dan il-programm ta' riċerka ser ikun qed joħroġ ukoll dottorat mal-persuna li għajkun qed jieħu il-borsa ta' studju li għadkun iffinanzjata mill-Fondazzjoni ALS. Jiġifieri aħna bħala fondazzjoni qed ninvestu wkoll fl-imħuħ fl-studenti kapaċi li hawn f'pajjiżna biex ikollna nies professjonisti riċerkaturi ġodda li jkunu qed jaħdmu f'dan is-settur. Jiġifieri ħajkollna il-proġett ta' riċerka u fl-istess ħin dottorandi ġodda li ħajkun qed joħorġu minn dan il-proġett. Jiġifieri b'ġebla waħda qed noltu żewġ tisafar praticament. Nisabu risqin l-żmieni tal-festi tal-Miliet fejn il-poplu Malti dejjem jiġi mitlupi biex jikkontribwixxi għal diversi inizjattivi filantropiċi. Però kemm huwa importanti li jsiru wkoll donazzjonijiet biex ir-riċerka tal-ALS ukoll. Ekku, fuq il-pages l-website tiegħi naħseb stordejthom in-nies intellhom numri
li probabli tilabuhom lottullu mid-ġurnata. Però ovvjament fu l-website tagħna alsmalta.org/donate u permess tan-numru tal-SMS li jsibu fu il-mezzi ta' social media, il-metodi kollha ta' kif wieħed jista' jikkontribwixxi. Ħafna saqsejna wkoll u ħafna diġà tagħna rigal ta' t-tiċ li se jerdu nozzjoni għall-fondazzjoni u għal dażmien tal-mili triġna il-kalendarju mostna d-dieħla li fih ipinġi daqsxejn il-ħafna attivitajiet li saru matul din is-sena u dan se jibda jinbih f'dawn il-jiem u permezz ta' SMS wieħed jista' jixtri kalendarju jagħti rigal u jikkontribwixxi ovvjament għal-kawża tal-ALS Malta. L-attivitajiet apparti daw il-beħ tal-kalendarju, eċetera. L-attivitajiet jew inkella l-ġbir ta' fondi bris iktar inizjattivi ħajkomplu nassumi. Le, ovvjament, il-ġimgħandi xi 20 attività pjanata. 20 attività. Ejja ħajda kulħadd proponew li ħafna attivitajiet. U f'dal-weekend għandi xi 20 waħda. Pratikament, jifed inda xej bizi. Suppost kalli kullin l-ħanimun dil-ġimgħa, ma minn flok. Ħatmura propositu, għadni għabbitċaj. Suppost teħe l-axar ġimgħa ta' s-sena, għanna xi 3 tim l-huma fri u nħadu għam uħolidi. Però dil-ġimgħa, nhar il-ħadd ħajkonna importanti ħajkonna l-eżibizzjoni tal-arti ġewwa x-xar. Fil-weekend ħankunu qegħdin il-ħabs ta' Kordin barra, ħajkun hemm attività bris l-ALS u min jista' jiġi Mina Atmana, jkun hemm spettaklu. Ġo l-ħabs stess? Barra l-ħabs fil- Barra l-perimetru mal-perimetru tal-ħabs. Ser ikun hemm bosta attivitajiet, ħajkun hemm katina umana, ħajkun hemm bike ride, hemm il-ħadd, stif flaxija, ser ikun hemm spettaklu, il-ġimgħa nkunu fuq xirabank nirrakkontaw l-istorja. U ovvjament ikun jistgħu jinġabru. Xi fondi wkoll, hemm bosta affarijiet din kollha linkati fuq il-paġna tagħna, jiġifieri hemm bosta affarijiet interessanti u dak li jkun jistanka jixtri rigali jagħti donazzjoni l-ALS u ovvjament naqdu. Iż-żewġ kawzi. Bjorn, Wilfried, grazzi ħafna tal-li kontu magħna. Aħna ovvjament ninaqdu għal darb'oħra fl-awguri tagħna għal-żwieġ tiegħek ma' Marija, għal Sanula wkoll. Aħna min-naħa tagħna se nerġa' nkunu magħkom minn hawn ftit tal-ħin ieħor għal ħanidu pawża ta' ftit pubbliċità u bagħad nitkellmu dwar ħaġa interessanti għat-tfal huwa il-coding. Bagħad ngħidulkom x'inhu, bqgħu magħna.